F'intervista fuq il-programm VOA ppreżentat mill-ġurnalist Albert Gauci Cunningham is-Sibt filgħodu, id-Deputat Prim Ministru Ministru għall-Affarijiet Barranin Ian Burge qal li huwa ser ikun qed jaħdem sabiex il-Partit Laburista jibqa' partit miftuħ. Fatt li fi kliemu kien wieħed essenzjali sabiex il-Partit Laburista rebaħ elezzjoni wara oħra fl-aħħar snin. U minn dik l-esperjenza li għandi inkompli naqsam ma' sħabi sabiex nindirizzaw il-ħsibijiet tan-nies u sabiex jekk in-nies ikomplu jagħtuna l-fiduċja nibqgħu mmexxu l-pajjiż għall-aħjar. Meta mistoqsi dwar il-Kunsill Ewropew u s-sitwazzjoni barra minn xtutna, Ian Burge semma kif fost il-punti ewlenin tal-Presidenza Maltija f'dan il-Kunsill ser ikun hemm li tfal għandhom jitħallew il barra mill-gwerer. Huwa qal li l-pożizzjoni ta' Malta dejjem kienet favur il-paċi u żied jgħid li Maltija favur li l-Unjoni Ewropea tkun iffokata fuq għajnuna umanitarja. Fis-7 ta' Ottubru tas-sena l-oħra bħal nhar it-tnejn isir l-attakk terroristiku mill-grupp terroristiku Hamas f'Iżrael. Eżatt, fejn inqatlu numru ta' lut u anke ittieħdu mijiet oħrajn f'ostaġġi. Malta kienet, għax is-sena l-oħra u din is-sena isservi fil-Kunsill tas-Sigurtà, Malta kienet il-membru illi talbet laqa urġenti u b'emerġenza tal-Kunsill tas-Sigurtà. Titlaq għal laqa u ovvjament joħorġu l-ewwel statements u kundanni.